Wara sentej sħaħ, fl-aħħar se jkun hemm xaq ta' dawla l-Borm Liżi dan hekk kif it-toroq tal-proġett ta' Bormla ser jitlestew il-ġimgħa d-dieħla. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Bajja tar-Rinella. Il-Ministru Joe Mizzi qal il-pjan kien li t-toroq jitlestew sal-aħħar ta' Settembru iżda b'xorti tajba. Dawn it-toroq tlestew qabel iż-żmien. Dwar il-Bajja tar-Rinella, il-Ministru Joe Mizzi qal li din il-bajja se tkun qed tikkumplementa l-proġett li se jsir Villa Bigi. Fil-waqt li ser jiġi kkonsidrat il-ħsieb li r-ramla tkun imkabra. Fil-Bajja tar-Rinella diġà bdew ix-xogħlijiet kif twaħħlu bankijiet, ġiet irranġata triq li ċediet bil-maltemp u anke twaħħlu faċilitajiet apposta tfal u għal persuni b'diżabilità. L-ewwel ħaġa li għamilna rajna li dak ix-xogħol kien pendenti meta kienet waqgħet parti mit-triq, rajna li tiġi titlesta mill-aktar fis possibbli. U iva, l-estejna f'dal perjodu dak ix-xogħol li kien fadal. Però minnaħa l-oħra mbagħad rajna biex nagħtuha spinta hawnhekk kif qed tara, hawnhekk jekk kont tiġi qabel ma tkunx taf hekk xi bajja jew xi ħaġa oħra. Għamilna d-dawl, għamilna diversi affarijiet. Issa se nagħmlu wkoll it-toilets ukoll. Il-Ministru Joe Mizzi qal li l-ispiża hija ta' madwar 30,000 euro. Lan ta' daw ix-xogħlijiet huwa li jitnaħħa l-periklu mill-Bajja ta' Rinella li hija ferm popolari man-nies tal-Kottonera u tama hija li permezz tax-xogħol ta' tisbieħ li qed isir. Il-bajja tiġi frekwentata aktar minn Maltin u anke turisti u tkompli tingħata ħajja lil żoni li tħallew mitluqa minn gvern preċedenti fil-Kottonera u l-madwar.